F'taqsira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex, nilqgħukom għal-Lezzjo Divina fil-5 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Il-Biblista Dun Charles Buttigieg se jmexxina tul l-ispjega tal-kelma ta' Alla illi nieħdu magħna matul din il-ġimgħa sabiex naqsmuha mal-oħrajn. Nagħtu bidu billi flimkien mal-kor inkantaw l-ewwel innu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Nġbarna mulej madwar il-kelma tiegħek, għamil mulej li aħna nkunu tassew dan il-melħ li jagħtina l-erf biex aħna nistgħu intejbu id-dinja ta' madwarna. Nitolbuk mulej tatina id-dawl li jkisser id-dlam ta' dnub tagħna, tal-inkwiet tagħna. Mulej Ġesu, għamel il-kelma tiegħek li qiegħda ssuqna bħala knisja ġewwa Għawdex. Turina dan id-dawl li wassalna fit-triq tal-verità, it-triq tas-sewwa, it-triq tal-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Missier lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Alleluia, alleluia, alleluia.
fl-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u qeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-għamejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħili lek Kristu. Intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. L-Evanġelu tal-lejla dejjem mill-kapitlu 5, il-versi 13 sa 16, huwa meqjus dawn l-erba' vrus li qrajna l-lejla bħala it-titlu, il-messaġġ ċentrali tad-diskors tal-muntanja ta' Ġesu li nsibu fl-Evanġelju ta' San Mattew.
mill-kapitli 5 sa kapitlu 7. U llum Ġesu ikellemna dwar il-melħ u dwar id-dawl. Imma kif se jkellemna Ġesu? Ġesu qiegħed jgħidilna: intom il-melħ tal-art. Intom id-dawl tad-dinja. L-ewwel nett qed jgħidilna intom. U dan irridu norbtu ħuti ma' dak li smajna l-ġimgħa l-oħra fil-Beatitudnijiet. Intom il-foqra fl-ispirtu. Intom l-imnikta. Intom ta' qalbhom ħelwa. Intom dawk li huma bil-ġuħ u l-għax tal-ġustizzja. Intom li tħennu. Intom ta' qalb safja. Intom li ġibu l-paċi. Intom li perseguitati. Intom li jajrukom u jippersegwitawkom u jaqelgħu kull xorta ta' ħażen u gideb minħabba fija. Intom insibuha tidwi fil-Vanġelu tal-lum 5 darbiet. Il-kelma Griega ħimejs tidwi 5 darbiet mhux kombinazzjoni, imma biskop. Irridu niftakru ħuti li San Mattew qiegħed jippreżenta lil Ġesu fil-Vanġelu tiegħu bħala Mosè il-ġdid. Hekk rajna il-ġimgħa l-oħra Ġesu tela fuq il-muntanja bħalma Mosè kien tela fuq il-muntanja Sinaj. U għalhekk in-numru 5 għal San Mattew huwa numru partikulari. Il-5 kotba tal-Pentatewku marbuta ma' Mosè, il-Ġenesi, l-Esodu, il-Numri, il-Levitiku u d-Deuteronomju. 5 kotba, l-ewwel 5 kotba attribwiti lil Mosè. Issa għandna lil Ġesu, Mosè l-ġdid. Il-numru 5 naraħ ukoll pereżempju f'San Mattew x'in jirrakkonta ir-razza ta' Ġesu. Pereżempju hemmhekk insibu 5 nisa: lil Tamar, lil Rahab, lil Rut, lil Betsabea u lil Madonna. F'San Mattew fil-Vanġelu għandna 5 diskorsi. Id-diskors tal-muntanja mill-kapitlu 5 sal-kapitlu 7, id-diskors missjonarju fil-kapitlu 10, id-diskors ekklezjali tal-Knisja fil-kapitlu 18, hemm ukoll qabel id-diskors tal-paraboli fil-kapitlu 13, imbagħad fl-aħħar għandna wkoll mill-kapitli 23 sa 25 id-diskors tal-aħħar eskatoloġiku. 5 darbiet, 5 diskorsi. U hawnhekk ukoll San Mattew għal 5 darbiet, jiġifieri qed jurina wkoll l-importanza hawnhekk tal-liġi miġbura
fl-ewwel 5 kotba tal-Bibja u se jagħtina x'inhi l-liġi ġdida issa għan-Nisrani. Ġimgħa l-oħra rajna 10 kelmiet ħenjin ifirħu biex ikollna is-saltna ta' smewiet marbuta ma' l-10 kmandamenti. Issa llum għal 5 darbiet għandna dan l-indirizz ta' Ġesu, ħimejs intom, aħna, miġbura hawnhekk, dak li qegħdin jingħaqdu magħna permezz tal-mezzi soċjali. Aħna li issa qegħdin nagħmlu parti minn din is-saltna ta' smewiet. Interessanti li San Mattew jisħaq ħafna fuq din is-saltna ta' smewiet. Ma jsemmix is-saltna ta' Alla kif insibu San Mark u San Luqa, ħalli dejjem jirrendi rispett kbir lejn l-isem ta' Alla. Għaliex iridu niftakru li San Mattew qiegħed jikteb mill-komunità Ludija. Il-komunità Ludija li kienet rispetta ħafna l-isem ta' Alla. Il-qassis il-kbir kien il-issen dan l-isem darba fis-sena fil-post l-iktar qaddis. L-isem ta' Alla tant misterjuż illi l-iskolari bibliċi jsostnu li huwa tant misterjuż illi l-pronunċja tiegħu hija dejjem waħda moħbija u sigreta. Mela l-koll qbilna li intom il-melħ tal-art huma dawk li Ġesu isejħilhom ħenjin. Intom il-melħ tal-art. L-art li għandha bżonn titqaddes. Interessanti l-kelma Griega hawnhekk għall-art ges u jekk naqdu magħha il-prefiss littra A tiġi agios. Agios bil-Grieg tfisser sagru, qaddis. Għax dak lu qaddis huwa separat mill-art u riservat lill-Alla. Intom il-melħ tal-art. X'qed jifhem Ġesu dan l-imbierek melħ? Il-melħ kien importanti ħuti iva. Il-melħ illi kien jintuża fil-qasam tal-kummerċ, speċjalment fil-popli nomadi tad-deżert. Il-melħ kien xi ħaġa neċessarja. Fil-fatt, il-ktieb tal-bin Sira jgħid ċaru tont li il-melħ huwa wieħed mill-10 affarijiet neċessarji fil-ħajja tal-bniedem. U minflok flus kienu jużaw il-melħ. Ir-Rumani fil-fatt kienu jħallsu lis-soldati tagħhom permezz tal-melħ. U għalhekk il-kelma Latina għal melħ sal issir salarium. Salary, il-paga.
Plinju jikteb a civilized life is impossible without salt. Ir-Rumani kienu jqisu ix-xemx u l-melħ bħala l-aqwa elementi. Sa Ġesu qed jgħid l-istess ħaġa, il-melħ u d-dawl. Il-Griegi kienu ħarsu lejn il-melħ bħala xi ħaġa divina. Ara mela ħuti kemm hu importanti il-melħ. U Ġesu propju illum qiegħed jgħidilna intom il-melħ tal-art. Jiena ħanamla hekk ftit sempliċi u se nagħti 3 punti kull darba ta' x'inhu l-użu tal-melħ. Għandu ħafna użu l-melħ, imma biex nagħmilha iktar sempliċi għalina llejla se ngħid li l-melħ l-ewwel użu tiegħu huwa biex nagħtu toma lill-ħajja tagħna u ta' madwarna. Il-melħ li jġib l-għaqda u l-fedeltà. Aħna il-melħ nużaħu hekk biex nagħtu toma pelata aħjar lill-ikel tagħna. U hekk ukoll aħna bħala melħ irdu nagħtu din it-toma fil-ħajja tagħna mhux biss lilna u lil ta' madwarna. Issa hawnhekk għandna xi ħaġa importanti bħala nsara. In-nisrani ma jistax jgħix waħdu. In-nisrani ma jistax jgħix mingħajr komunità, mingħajr knisja. Bħalma l-melħ ma jistax jgħix għalih innifsu. Il-melħ joħroġ il-qawwa tiegħu meta huwa qiegħed f'relazzjoni ma' xi ħaġa. U hekk ukoll in-nisrani ma jistax jingħalaq ġewwa gaġġa, imma biex juri l-importanza tiegħu biex ikun il-melħ tal-art hemm bżonn li huwa jagħmel parti mill-familja, mill-komunità u mill-knisja. Għaliex dan huwa l-iskop li Ġesu qed jgħidilna intom il-melħ tal-art biex inġibu din l-għaqda u din l-armonija fil-knisja. Fil-fatt il-Papa Franġisku fl-enċiklika Fratelli Tutti fil-paragrafu 33 għalilna ċaru tont li s-soċjetà tal-lum id-dinja tilfet it-toma u l-gozz ta' dak li hu veru. U għalhekk skarsa il-melħ f'dan is-sens fil-ħajja tal-Knisja. Għandna bżonn ħuti dan il-erf. Il-melħ huwa assoċjat mal-erf. Hekk jgħidilna ħuti San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Kolossin. Ħadd tkun dejjem il-kelma tagħkom kollha ħlewwa imħawra bil-melħ tal-erf biex tkunu tafu twieġbu sewwa lil kulħadd. Meta Ġesu qed jgħidilna intom il-melħ tal-art qed jgħidilna qed jagħmilna sejħa għal dan il-għaqal. Aħna ngħiduha wkoll min ikollu nuqqas ta' erf dak m'għandux melħ f'moħħu,
ngħiduha din. U tantu minnu li dan il-melħ huwa marbut mal-erf u niftakru fil-Bibja xi jfisser l-erfe, il-bidu tal-erf u l-biża tal-mulej. U għal-għaqda ma' l-mulej, is-Salm 110, kif ukoll jgħidilna l-ktieb tal-Bin Sirak fl-ewwel kapitlu tiegħu. Tantu minnu li dan il-melħ huwa marbut mal-erf, li xin Ġesu qed jgħidilna imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, dik il-kelma jaqta' fl-oriġinal il-verb Grieg huwa morante, il-verb propriment huwa moraino. Moraino xi tfisser? Tiblieħ. U xejdilna is-Salm 13 li blaħ qal f'qalbu ma hemmx Alla. Mela ħuti jekk aħna nonqsu minn dan l-erf ta' Alla bħala insara, aħna nkunu dħalna fl-isqaq tal-injoranza. U għalhekk il-melħ tassew jaqta'. U xi jaqta' l-melħ ġifieri m'għandu l-ebda użu. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra, jixtħuh barra u jintrifes min-nies. Il-melħ ukoll bħalma tafu jintuża biex jippreserva, jikkonserva. Qabel ma kienx hawn il-fridges u l-freezers u għalhekk kienu jikkonservaw il-laħmijiet u l-ikel fil-melħ. Pereżempju, ħdejn il-baħar ta' Tiberija kien hemm il-belt ta' Magdala, il-belt ta' Marija Maddalena. Magdala kienet magħrufa kif ifisser ukoll l-isem Grieg tagħha Tarikeja bħala ir-raħal tal-ħut immellaħ. Il-ħut li kien jinqabad mill-għadira jew mill-baħar ta' Galilea kien propju jiġi mmellaħ, ippreservat, ikkonservat f'dawn l-inħawi ta' Magdala. U allura l-użu tal-melħ hawnhekk huwa ħuti wieħed biex jevita it-taħsir, il-korruzzjoni u l-ħażen. U għalhekk hemm bżonn li aħna nkunu melħ biex aħna nikkonservaw mhux biss lilna nfusna ma lil ta' madwarna mill-ħażen tad-dnub u mill-korruzzjoni tal-vizzji u minn dak kollu li jħassar il-ħajja tal-bniedem. Hemm bżonn naħdmu bħala Knisja biex is-soċjetà tagħna tkun ippreservata, imħarsa minn kull ebda taħsir, tinwir u nosservaw l-10 kmandamenti, il-liġijiet ta' Alla. Il-melħ ukoll juri mhux biss din qawwa tiegħu kontra ħażen, imma juri wkoll fedeltà. Fil-fatt, fil-Bibja insibu wkoll il-patt tal-melħ. Fil-ktieb tal-Levitiku, il-kapitlu 2, il-vers 13.
kull offerta li toffri ixtħilha l-melħ u tħallix barra mill-offerta tiegħek il-melħ tal-patt ta' Alla tiegħek. Ma' kull offerta tiegħek offri il-melħ. Bħalma l-melħ kien jippreserva l-affarijiet, hekk ukoll issa l-melħ jippreserva, jikkonserva il-pattijiet li jagħmel il-bniedem, il-ftehim li jagħmel il-bniedem fuq kollox ma' Alla. U litteralment il-Lut, il-popli fil-pattijiet tagħhom kienu jxerdu ftit melħ anke fid-dokumenti tagħhom biex juru dan is-sinjal ta' siġil ta' fedeltà u konservazzjoni li aħna se nżommu u nimxu fuq dan il-ftehim u fuq dan il-patt. U se nħarsu dan il-ftehim tagħna minn kull ingann u minn kull taħsil. Il-melħ malaħut għandu din l-qawwa biex jirbaħ il-ħażen u jirbaħ id-dnub. Insibu wkoll pereżempju fit-tieni ktieb ta' Slaten fil-kapitlu 2 li l-profeta Eliżew fejja l-għajn tal-ilma marradi permezz tal-melħ. U għalhekk ukoll f'ċertu liturġiji, f'ċerti riti tal-Knisja, speċjalment dawk tal-Lvant, jużaw anke l-melħ fiċ-ċelebrazzjoni tal-Magħmudija, kif ukoll jintuża l-melħ kontra il-ħażen, kontra l-ispirtu ħażin fl-eżorċiżmi. Mela l-melħ mhux biss jaqgħad imma wkoll iħarisna mill-ħażen, jippreserva. U t-tielet punt x'jagħmel il-melħ, il-melħ jagħti l-enerġija, jagħti il-ħajja. Fil-fatt, xjentifikament, ekku. Meta kont l-Istati Uniti daqs iktar minn 25 sena ilu, kont nara meta kien tagħmel il-borra, it-trakk, kien joħroġ iferda iż-żrar tal-melħ. U kont saqsejt il-kappellan għaliex kien qalli għaliex il-melħ permezz tal-melħ it-triq tibqa' mxarba ma taqqax. U veru, għaliex jekk il-freezing point tal-ilma ħelu hija 0 degrees, il-freezing point ta' ilma mielaħ hija ferm inqas. U għalhekk it-toroq permezz tal-melħ ma jiffriżawx. Fil-fatt l-ilma baħar ma jiffriżax, ftit jiffriża f'ċertu inħawi. Għax il-melħ jagħti l-enerġija lill-ilma biex ma jiffriżax. Il-melħ illi permezz tiegħu huwa jista' jagħti l-enerġija biex anke minnu jgħaddi il-kurrent, id-dawl. Dawn kollha huma spjegazzjonijiet xjentifiċi li forsi mhuwiex il-puntana llejla. Imma l-puntana llejla żgur huwa li aħna bħala Knisja f'Għawdex irridu nkunu din il-ħmira, din l-enerġija biex il-Knisja kompli tikber u tissaħħaħ. Hekk fil-fatt jgħidilna l-Konċilju Vatikani II 60 sena ilu imma għadu jgħod fid-dokument Ad Gentes
Il-Knisja, il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja hija msejħa baġla akbar biex issalva u jġeddet il-ħlejjaq kollha biex kollox ikun imsewwi fi Kristu u fih il-bnedmin jiffurmaw familja waħda u poplu wieħed ta' Alla. Mela dan li jfisser li aħna nkunu l-meħ tal-art, li konna dan il-erf ta' Alla. Jekk jaqta dan il-melħ, jfisser li tħanna fis-sqaqin tal-bluwa. Il-bluwa li forsi qiegħda tiddomina fid-dinja tal-lum. Issa mmorru għal versi 14, 15 u 16. Fejn issa Ġesu jkellimna dwar id-dawl. Intom id-dawl tad-dinja. Hawnhekk Ġesu ma jgħidx intom id-dawl tal-art. Bil-Grek dinja, kosmos, hija xi ħaġa iktar universali. U hawnhekk għandna sejħa mhux biss biex inqadsu l-ħajja tagħna fuq din l-art, imma wkoll sejħa universali li tħares ukoll lejn is-smewiet, lejn il-ħajja ta' dejjem. Għaliex jekk il-melħ jintuża fl-art, issa d-dawl irid jiddi ma' smewiet. Timmaġinaw iknaw dlam ċappa hawnhekk u jkinaw ix-xema tat-tabernaklu mixewla. Ix-xema tat-tabernaklu kważi id-dija tagħha tasal kull imkien hawnhekk fil-Knisja. U hekk ukoll ħuti. Aħna, għax għal darb'oħra Ġesu qed jgħid intom, id-dawl irid idawwal lill-bnedmin kollha. Belt li tkun imqiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Għal darb'oħra hawnhekk qegħdin naraw li d-dawl bħal melħ ma nistgħux inżommuh għalina infusna ġo koxxa magħluqa. In-nisrani huwa l-bniedem fil-komunità. U għalhekk fil-Knisja aħna mhux biss nisemgħu il-katekeżi bħalma din nagħmlu aħna llejla, imma rridu niċċelebraw fil-liturġija, rridu nwettqu il-Vanġelu fil-ħajja tagħna, fid-djakonija. Rridu nuru dan id-dawl tagħna lid-dinja, f'dinja fejn il-ħażen qed jagħmel ħafna ħoss. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqegħduh taħt is-sieħ. Iżda fuq l-imnara. Is-sieħ kien reċipjent kejl li kienu jużaw il-lut biex ikejlu l-qamħ. L-istess illum bħalma tmur tixtri l-qamħ, jew kell l-iskalorja, jew kell s-sement, tgħidu tieni sieħ sement. Issa inti biex tara ma stax poġġi id-dawl taħt dan ir-reċipjent, imma biex tara id-dawl titpoġġih il-fuq. U hekk ukoll ħuti hemm bżonn li bħala nsara, bħala lajċi, anke fil-ministeri tagħna
ma nihbewx. Hemm ħafna talenti fil-Knisja, hemm ħafna ministeri fil-komunità li ħafna drabi ma jintużawx. Missa qed ngħid torta min, imma il-koll kull wieħed u waħda minna nistgħu nagħtu il-kontribut tagħna fil-Knisja ħalli il-Knisja titkompli tiddawwal bħal dak id-dawl żgħir ta' kull wieħed tax-xema jekk kulħadd jixelu il-Knisja tinxtel fjamma sħiħa. U għalhekk ħuti ħanerġa' bħalma tkellemt fuq il-merħ, it-tliet punti tal-merħ, inkellem ukoll dwar it-tliet punti tad-dawl. L-ewwel nett Ġesu stess qal jiena d-dawl tad-dinja. Issa qed jgħid intom id-dawl tad-dinja. Alla ħalaq id-dawl fil-ħolqien biex permezz tiegħu tibda il-ħajja. Il-liġi ta' Alla hija dawl, jgħidilna s-Salm 117. U San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu jgħidilna Alla huwa dawl. U għandna ħuti dan id-dawl irid iwassalna għad-dawl tal-belt eterna kif jgħidilna l-Apokalissi. Ġerusalemm tas-sema. Il-belt fuq il-muntanja li jeħtieġ li tidher. U għalhekk ħuti mela importanti narfu l-importanza ta' dan id-dawl. U għal darb'oħra Ġesu qed jgħidilna intom id-dawl tad-dinja. Mhux qed jgħidilkom intom bħad-dawl, le, intom id-dawl. Il-Grek huwa este, jiġifieri indikattiv. Intom tassew id-dawl. U għal darb'oħra bħalma qatt li il-melħ li jaqgħad jagħti dik it-toma hekk ukoll id-dawl li jiġbor. Bħalma ddar il-lampa taż-żejt kienet tiġbor familji tagħna għall-ikel, għat-talba tar-rużarju. Id-dawl li huwa marbut mal-ħajja u mal-ferħ. Hekk jgħidilna fil-fatt ħuti San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Efesin il-kapitlu 5, il-versi 8 sa 9. Intom kontu darba dlam, imissa intom dawl fil-mulejl. Ejxu ta' uliet id-dawl li intom, frott id-dawl li jinsab f'kulma u tjieba, f'kulma u ġustizzja, f'kulma u veru. Kemm hemm bżonn ħuti li aħna verament ikunu dan id-dawl li jġib l-armonija u mhux jifret. Mhux jifret ir-relazzjonijiet tagħna ta' bejnietna, fil-familji tagħna, fil-ħbeberija tagħna. Hemm bżonn ħuti li aħna niskopru mill-ġdid id-dawl tal-fidi li aħna rċevejna fil-Magħmudija. Id-dawl mhux biss li jaqgħad u jiġbor imma anke bħal melħ id-dawl iħarisna mill-ħażen. Id-dawl jgħinna naraw fejn ħanpoġġu il-passi tagħna. Għaliex kif jgħidilna s-Salm 118
mużbieħ għal riġlejja il-kelma tiegħek. U dan huwa l-iskop ukoll tal-mixja tagħna li bħalissa din inqasmu il-Vanġel ta' San Mattew fil-familji tagħna biex il-kelma ta' Alla mhux il-kelma tal-bnedmin tkun id-dawl għal-riġlejn tagħna kif nimxu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U kif ukoll għalinna illum is-Salm 111 fil-liturġija tal-ħames ħadd. Dawl fid-dlam ifeċ għat-tajbin. U anke kif għalinna l-profeta Iżajija fl-ewwel qari il-kapitlu 58 imbagħad ifeċ paż-żernieq id-dawl. Id-dawl ħuti li jisboq id-dlam. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma id-dlam ma jilbux. Jekk insibu fil-prologu wkoll ta' San Ġwan. Id-dawl li jkisser id-dlam. Kemm importanti ħuti li nuru dan id-dawl għalhekk u nħalluh jiddi tas-sew. Ħalli nuru l-emejjel tajba tagħna. San Mattew bħala aġġettiv tal-emejjel eżattament jgħid emejjel sbieħ tagħkom, kala, biex juru wkoll li l-emejjel tagħna mhux biss tajbin, għax forsi ma tarawhomx, imma sbieħ li jidhru, li jagħmlu wkoll dija, li jagħmlu wkoll ħoss f'dinja fejn il-ħoss qed jagħmel ħafna storbju. U dan kollu biex tidher id-dija, id-dawl tal-missier. Interessanti li hawnhekk fil-Vanġel tal-lum huwa l-ewwel darba li San Mattew qiegħed juża l-kelma missier għal Alla. L-ewwel darba hawnhekk. Mela semmejna d-dawl li jiġbor, li jaqgħad, id-dawl li jirbaħ id-dlam u id-dawl li jrid jagħti il-ħajja, l-enerġija. Id-dawl tas-salvazzjoni. Ejja dar Ġakob ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Id-dawl tad-dinja. Id-dawl tal-umanità jgħid San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Efesin. Importanti ħuti għalhekk mela fid-dawl tal-kelma ta' Alla illum dak li jgħidilna Ġesu permezz tal-melħ u permezz tad-dawl. Ġesu mhux qed jgħidilna kunu bħal melħ, kunu bħal dawl, imma qed jgħidilna intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Biex bekk l-emejjel tagħna tassew jidhru quddiem id-dinja u bekk tidher ir-rebħa ta' Alla, bekk tidher il-glorja ta' Alla. U dan ikun il-veru erf tagħna.
Issa għal din il-kelma ta' Alla, għal din il-meditazzjoni li għamilna, ejjew issa inkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Intemmu din il-laqa ta' talb fl-imkien billi issa nirċievu l-barka ta' Ġesu permezz tal-kelma tiegħu. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Su e shu ala tir sa
għadna kemm xandarnilkom il-Lectio Divina għal 5 ħadd fi żmien ta' matul is-sena, imwassla lilkom minn Dun Charles Buttigieg fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Waqt li nixtiequlkom ġimgħa tajba, minn qalbna natukom il-lejl it-tajjeb.